Fl-aħħar sigħat kienu ppubblikati stejjer fil-mezzi tax-xandir li allegaw li permezz ta' żvilupp tal-Uffiċċju tad-Deputat Laburista Rodrigue Galdes inħareġ meta mhux suppost. Fi-stqarrija Galdes qal li fittra li bagħat liċ-Chairman tal-MEPA Austin Walker lill-Ministru Mario De Marco u lill-Kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat talab biex jiġu ppubblikati d-dokumenti kollha relatati ma' dan il-permess. Sostna li m'għandu l-ebda problema bħala uffiċjal pubbliku u anke bħala politiku li jissottometti ruħu għall-iskrutinju tal-pubbliku ġalla darba qed isiru allegazzjonijiet infondati u defamatorji fil-konfront tiegħu personali u tal-familja tiegħu. Galdes talab biex din it-talba tiġi aċċettata minnu fih. Id-Deputat Laburista qal li l-applikazzjoni tiegħu kienet approvata b'mod normali u ġiet deċiża mill-MEPA bħal kull applikazzjoni ta' individwi u ċittadini oħra. Fil-proċess ta' applikazzjoni ir-rapport tal-Case Officer niżżel raġuni waħda r-rakkomandazzjoni ta' rifjut li ma raġuni ġiet ikkontestata min-naħa tal-perit tal-applikant u aċċettata mill-Bord tad-DCC fl-ewwel seduta pubblika. Id-deċiżjoni dwar din il-Kamra ħadet żewġ seduti tal-Bord tad-DCC u l-vot kien wieħed unanimu ta' 4 favur u xejn kontra. Spjega kif wara li l-permess kien approvat, resident li joqgħod ma' ġenb l-uffiċċju kwistjoni ressa ilment quddiem l-awditur tal-MEPA bil-MEPA twieġeb għal konklużjonijiet tal-awditur. Rodrigue Galdes jgħid li l-allegazzjonijiet magħmula fil-konfront tiegħu dwar konflitt interess u influwenza fid-deċiżjonijiet ma jreġux u spjega li l-fatt li l-proċess tal-ħruġ tal-permess ħa diversi xhur jikkonferma li hu ħarrotot normali li jieħu kull ċittadin.